Il-Kummissarju Ewropew għall-Ambjent Jessica Roswell żaret il-faċilitajiet ta' WasteServe. Fl-Eco Hive Academy f'Witiline, il-Kummissarju rat kif b'mod interattiv WasteServe qed teduka l-aktar l-itfal u żgħażagħ dwar il-prinċipji ta' ekonomija ċirkolari. Saħqet dwar l-importanza tal-edukazzjoni dwar kif l-iskart jista' jinbidel f'riżorsa ta' valur. Hawnhekk il-kap eżekuttiv ta' WasteServe Richard Bilocca semma li l-edukazzjoni b'mod speċjali fost it-tfal fil-qalba tal-isforzi tal-kumpanija. Dan huwa l-iktar ħaġa l-qalb il-WasteServe għax il-WasteServe aħna qegħdin nagħmlu biċċa xogħol tajba sabiex uliedna jkunu jistgħu jsibu ambjent illi huwa aħjar minn dak li sibna aħna. Il-Kummissarju rat ukoll proġetti oħra infrastrutturali li tlestew u oħrajn li bħalissa għaddej ix-xogħol fuqhom fosthom il-proġett Eco Hive. Qalet li l-mod ta' kif l-iskart qed jinbidel f'riżorsa f'Malta u opportunità għall-Ewropa. I'm amazed how fast things working here and all the inspiration that it also spread among not only Maltese but also around the world. Il-Kummissarju Roswell kienet akkumpanjata wkoll mill-Ministru għall-Ambjent Miriam Dalli li sostnit li l-politika tal-Gvern tibqa' mirata biex jitnaqqas l-iskart u biex jitjiebu s-sistemi li jimmaniġġjaw aħjar l-iskart. Matul iż-żjara l-Kummissarju Roswell ġiet informata wkoll bil-progress li qed isir f'investiment ta' 37 miljun euro li sa jibdel il-faċilità tal-iskart ta' Sant Antnin f'24,000 metru kwadru ta' spazju miftuħ għall-pubbliku.